Il-fatt li l-Power Station tal-Marsa kienet għadha miftuħa bi ksur tad-direttivi tal-Unjoni Ewropea kien ifisser li l-Enemalta kienet ikollha tħallas ammont kbar ta' flus f'multi. Il-Power Station tal-Marsa kienet meqjusa bħala impjant li jħammeġ li seta' jaħdem għal ammont stabbilit ta' sigħat. Meta skadow dawk is-sigħat bdew jitħallsu l-multi u sa Lulju tas-sena l-oħra l-Enemalta kienet diġà ħallset 2 miljun euro u nofs. Dan fl-istess ħin li l-Kummissjoni Ewropea kienet għaddejja bi proċeduri ta' ksur ta' regoli Ewropej kontra Malta, proċeduri li kienu bdew fl-2012. L-Ewropa kienet wissiet lill-Gvern Nazzjonalista, kienet fetħet pilots, kienet kitbitlu, kienet għamlet investigazzjoni u fl-aħħar net waslet biex taħt infringement ksur ta' deroghi biex ngħidlek u regoli tal-Ewropa dwar il-Marsa. Il-Gvern Nazzjonalista prattikament minħabba f'hekk kienet iħallas il-multi wkoll fuq il-Marsa Power Station tal-li kienet għadha miftuħa. Quddiem dan kollu l-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi żied jiddeskrivi bħala importanti ferm id-deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea meħuda fl-aħħar jiem li tagħlaq il-proċeduri kontra Malta. Minkejja dan kollu l-Ministru spjega kif l-għeluq tal-Power Station tal-Marsa ma sarx biss minħabba l-proċeduri Ewropej. Id-deċiżjoni kienet imnebħa wkoll mill-ġid tar-residenti. Li di kienet prattikament pjaga fuq is-saw tal-pajjiż, pjaga fuq in-nies tal-Marsa, tal-Raħal Ġdid, tal-Fkura, tal-Belt, tal-Ħamrun, tal-Inner Harbour Region. Kienet tħammeġ, ħolqot tul is-snin dbatija fuq dawn iż-żoni, ħolqot problemi ta' mart respiratorju u aesthetically kienet kera wkoll.